Minkejja sħana kbira li ħakmet matul l-għodwa ta' dalgħodu, folla mdaqsa ta' nies attendew għall-mixja tal-Gay Pride fil-Belt Valletta. It-tema l-10 anniversarju kienet Love is Love li tkompli tenfasizza l-importanza tal-imħabba fil-ħajja tal-bniedem. L-azzjoni hija aktar importanti mill-kliem. Dan stqarritu il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, l-Affarijiet tal-Konsumatur u l-Libertajiet Ċivili Helena Dalli waqt il-mixja tas-Sibt filgħodu organizzata mill-Malta Gay Rights Movement. Saħqet li appena bdiet din il-leġislatura iltaqet mal-Kummissarju għal-Liġijiet li qed jaħdem fuq ir-riforma fil-Kostituzzjoni. Hija sostniet li m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni kontra nies skont l-orjentazzjoni sesswali tagħhom. Il-Ministru Dalli saħqet li l-impenn min-naħa tal-Gvern tant huwa kbir li f'April li għadda tnieda kunsill konsultattiv sabiex jagħti pariri u jressaq proposti lill-Gvern kif ukoll jipprepara bozz ta' liġijiet li jikkonċernaw il-komunità LGBT. Preżenti għal din il-mixja kien hemm numru ta' rappreżentanti minn assoċjazzjonijiet diversi, fosthom il-President tal-Assoċjazzjoni Psikoloġika Maltija Roberta Zara De Domenico. Hija stqarret li qed tagħti l-appoġġ tagħha għax temmen li kull tip ta' mħabba fid-diversità tagħha hija simili il għaliex fl-aħħar mill-aħħar hija mħabba. Li mħabba hija mħabba, ġifieri jiena nemmen li kull tip ta' mħabba hija importanti, kull tip ta' mħabba hija leġittima. Il-koordinatriċi tal-Malta Gay Rights Movement, Gebi Kalleja, tkellmet dwar it-tema magħżula għal din is-sena Love is Love. Naħseb tfisser li kulħadd għandu qalb u naħseb li l-qalb ma tarafx ġeneru, jiġifieri naħsbu li meta inti tħobb il-persuna għandek ikollok aċċess għall-istess rikonoxximent irrispettivament jekk hux mara jew raġel. One News tkellem ma' aktar nies li kienu preżenti għall-mixja. Love is Love fiha nifisha tfisser li kull min għandu l-imħabba ġo fih għandu dritt li jħobb lil min jażel hu. Għalija dik li tfisser. Inghaqdu mal-moviment anke numru ta' personalitajiet distinti, fosthom politiċi u ambaxxaturi. Fost dawn l-ambaxxatur Irlandiż għal Malta Jim Hennessy u dik Amerikana Gina Abercrombie Winstanley li ma' One News tkellmet b'entużjażmu dwar l-effett li tħalli mixja simbolika bħal din. I think it's really important. It helps demystify who LGBT people are and the fact that there are many people who love and support and accept. And so I think this Pride is great because it brings everybody together. Permezz ta' din il-mixja għexieren ta' Maltin flimkien ma' barranin semgħu leħinhom favur id-drittijiet tal-persuni LGBT.